Wassal fl-aħħar fażijiet ix-xogħol ta' Restawr fuq is-swar tal-Birgu, xogħol li matulu saru numru ta' sejbiet tal-ikbar valur, fosthom il-kapuniera li kienet passaġġ importanti għas-soldati. Jispjega dwar dan il-perit Herman Bonnici. Hawnhekk warajja qegħdin taraw il-kaponieri li sibna li pratikament dak kien passaġġ li jaqqat il-land front tal-Birgu mal-Outer Works. Allura kien passaġġ fejn is-soldati setgħu joħorġu minn ġo swar ikunu protetti u jkunu jistgħu jiddefendu l-parti ta' barra ta' swar. Il-perit Bonnici spjega wkoll kif ir-Restawr kien pjanat b'mod li l-post jista' jitgawda iktar mill-pubbliku. Ħajsiru passaġġi, ħajkun hemm pjazza żgħar fejn wieħed jista' jieqaf u jgawdi l-arkitettura tas-swar u jkun hawn dan l-ispazju rikreattiv fejn wieħed jista' jgħaddi minnu. Il-ġimgħa filgħodu żar dawn ix-xogħlijiet il-Ministru għall-Kultura u l-Gvern Lokali Owen Bonnici. Il-Ministru Owen Bonnici qal li x-xogħlijiet ta' Restawr fil-Birgu komplew joħorġu sbuħija ta' din il-belt. Il-Ministru Bonnici spjega kif ix-xogħol fil-Birgu huwa parti minn proġett ta' 40 miljun euro li l-parti l-kbira minnu huwa ffinanzjat minn fondi Ewropej. Intant fit-tmiem din il-ġimgħa il-pubbliku se jkollu l-opportunità li jżur ix-xogħlijiet ta' Restawr li għaddejjin fil-Birgu.